L-iskema tal-Gvern biex professjonisti minn pajjiżi terzi applikaw biex jaħdmu virtwalment minn Malta u jingħataw permess ta' residenza temporanju ma setgħetx ġiet fi żmien aħjar. Stqar dan Andrej Imbroll, chairman ta' Aġenzija Ewlenija tal-Kiri tal-Proprjetà fil-Gżejjer Maltin, illi tkellem ma' dan l-istazzjon dwar l-hekk imsejħa Nomad Residence Permit, illi se toffri permess sa' sena lil dawn il-professjonisti. Digital nomad in ġenerali kienu nies li huma prinċipalment freelancers, però naħseb li dina ħat espandi anki għal nies impjegati li jaħdmu f'ċertu setturi. Imbroll spjega wkoll li l-iskema se tirregolarizza stil ta' ħajja ġdid illi ħafna żgħażagħ barranin qed jażlu illi jgħixu. Naħseb li l-iskema tad digital nomad ma setax ġiet fi żmien aħjar. Bħalissa Malta kienet diġà bdiet tara dan it-tip ta' ħaddiem jew traveler jew taħlita ta' tnejn u kienet importanti li l-pjattaforma issa tiġi irregolarizzata u leġiżlata li digital nomad jaf biċ-ċar li jisma' Malta ħatilqani. Din l-iskema se tara illi tonqos il-burokrazija u jonqsu l-applikazzjonijiet bil-karti u fuq kollox turi li pajjiż qed jadatta għal mezzi ġodda illi jafu jkunu ta' sostenn għan negozji lokali. Jiena meta kont ngħix barra, il-problemi tal-burokrazija bil-karti kienet dejjem top of the agenda. Jiġifieri nimmaġina li min jagħmel ħajtu b'dan il-mod mhuwiex ħajmur f'pajjiżi fejn m'hemmx din it-tip ta' skema. Bħala persuna fil-business nieħu gost meta nara li l-gvern mal-ewwel jaġixxi fuq it-trends u jimxi warahom. Dik hija xi ħaġa ovvjament li hija trend għalina. Din l-iskema hija parti minn servizz ġdid illi se tibda toffri l-Aġenzija Identity Malta li se tniedi fi żmien illi ġej.